din hija r-realtà meta ma jkollokx drajer u trid nixxef l-għożol. Nice. Naħdef dal-video bdejtu 3 darbi dit-tielet darba inni nqumu nittestja l-audio u l-position u kollox. Naqbad nibda. Bħalissa kważi 8 naqis 3 minuti. 15 degrees u qed nereq bl-ansjetà li għandi u bil-mistija imma msomma ħafna nies jimxu bħalissa suppost kelli niġi fis-27 meta titla' x-xemx. Biex nipprova nevitana għanis, nevitana l-istorbju, għax m'għandix microphone ovvjament. Imma insomma, mela, hello. Iddeċidejt li nibda YouTube channel very funny enough, probably ħafna nies ħajtħku bija u ħajdu kemm qiegħda sew di, imma hija xi ħaġa li vera li nixtieq nagħmel u kull darba nġib xeba skużi. Kejs bonda dal-għodu telet li ponta u għet Madonna l-lum, talat li għax id-deċidejt l-għalm danu video u tejt ma namlir. Imma deċidejt li nibda l-lum għax next week ħatkun xeba xeta u għet nishtiq nibda il-video barra fil-park li tant nħobb. Ma nixtiqx ndu parla għax I want to get on with it kind of. U just xtaqt namel kind of chit-chat biex nispiega għaliex id-deċidejt li nibda YouTube channel, għaliex nivlogja. Affarijiet hekk tipo catch-up ta' fejda bħalissa forsi hawn min ma nafx mhux ħanejt li jiena daqshekk importanti ħajra nixat li ma nafx jew li ma nkellem jew whatever, imma tipo nispjega ħajti fejda bħalissa I guess to give some context. Mela, għaliex bdejt għandi n-noti għax ma nistax nuża l-mobile, nuża il-mobile biex nieħu video. U n-noti qegħdin fin-notes. Mela jiena missieri naħseb bħal kull missier in the 90s/2000s kien jiġbed ħafna videos meta konna żgħar. U ovvjament I love looking back on them. U anka just issa in general vera nħoggos nara vlogs fuq YouTube. Tipo it's my favorite social media platform to consume u inni ħafna nieħu videos l-ewwel hemm, speċjalment issa hekk mostly removed issa nispjega. Imma dejjem jispiċċaw mitlufin f'Google Photos u qed jekk actually n-edizzjom u nitfaħħom għan-nies inkun nista' ngawdihom. Insomma, u qed ilha ħafna ħolma tiegħi u għaliex issa kind of qed nibda dil-YouTube channel. Nispera li da okay, I guess filming outside ma kienx daqshekk idea tajba.
Okay, ċekkjajt l-audio u should be fine. Ma għalix id-deċidejt li nibdissa sow. Daniel jilu ħafna jgħidli, ba tibdax, illi ħafna nejlu li kem nixti għandi YouTube channel, kem nixti jim vlogger. U suppost kelli nibda fil-bidu ta' sena meta movjajna u hekk. Kont ħadd videos tiegħi nippakja u nitla fuq il-flight u hekk ma għattekx li ma tfajtom imkien. U so, dawk id-din li tamet fuq Google Photos ħatfuk maħerom. Madof, użom kemm hawn storju. Okay, għana, tsib postiħor, ħanxat ma' l-ġins għax jissibġu għumdu, memx tamel. Kelli nimxi għax ġewi għataw l-ħaxix u kienet jamlu ħafna storbju. Issa hopefully ma jistamawx il-karozzi għax edha f'biċċa fej toħroġ mill-pat tal-park u tmur fil-karozzi. Kont ngħid għaliex dom daqshekk biex nibda. Allura nifilmja. Ma kontx ċerta jekk hux ħanitkellem bil-Malti jew bl-Ingliż anqas. Issa fil-verità jekk titkellem bl-Ingliż ikollok riċi kbar, so ovvjament għax anke ħbieb tiegħi li mhumiex Maltin u li ma jitkellmux bil-Malti, iżda ma jifhmux bil-Malti jkunu jistgħu seguni wkoll. Imma ma nafx jiena day to day nitkellem bil-Malti, ovvjament titfanaqa Ingliżem għala Maltija. Rrit nit jekk għan dokumenta ħajti, rrit dokumenta ħajti l-vera, speċi ta' fint, mux this fake picture li nitkellem bl-Ingliż biex nġib following jew hekk. So, mainly ħan għamela li nifsi u peress li jiena nitkellem bil-Malti, u anka nista madwar ġifieri jitkellmu bil-Malti wkoll qed nitkellem bil-Malti. U m'għadhom biex nħodha d-deċiżjoni. So dal-aħħar ukoll qed nisma' ħafna podcasts għax bdejt niġri dal-aħħar u ġiri twalet nisma' il-podcast u jisu dejjem nisma' din l-istess ħaġa, kif to take the opportunity, għax tagħti każ xejdu n-nies fuqek, jekk tagħmel xi ħaġa għamilha. I'm going to take the plunge, I'm going to be brave. Issa jaf dal-video qas biss nitfgħu mkien. Ma se naraw, ħanipprova, naraw kif imur, jaf nieqaf, jaf inkompli. Also, palissa vera da punt tajjeb ħajti, ġifieri vera ferħana, vera kontenta bija nnifsi, vera kontenta bil-ħajja tiegħi u qed tkun ħaġa sabiħa li nibda niffilmja issa. Issa ħanipprova ma nagħtix każ jekk leħni ma jġobnix jew jekk niderkera fil-video jew jekk l-angolu mhux sabiħ, ħanipprova ġust tafin nitfa' dak li veru u wkoll. Issa I'm more secure in myself u naħseb jekk jgħidu n-nies fuqi li ovvjament n-nies ħajdu either way, imma jekk jgħidu n-nies fuqi jgħidu ta' fin jgħidu kemm edha sewdi ta' YouTube video hekk. Naħseb mhux ħataffettwani daqshekk, ma nafx. Forsi ngħid hekk u eventually naqa' ħażin u nieqaf, imma ħanipprova le. At this point kes aħda. Fejja f'ħajti għal min ilu ma jħarani u ilu ma jkellimni, so at this point għandi 24. ħanaq 25 f'April tas-sena d-dieħla. Bħalissa ngħix fl-Olanda, so Daniel boyfriend tiegħi, immuvjajna hekk fil-bidu ta' Jannar, so literalment New Year, New Chapter. Gradwajt is-sena l-oħra, so l-estate skola Ġunju ta' 2023. Gradwajt f'Computer Science, Bachelor's. Qed naħdem bħala software engineer u kind of the main point li niġwaw mhux biss ħabba karriera, imma anka avventura, ċaġa ġdida, it-tnejn li aħna xtaqna li at some point f'ħajjitna ngħixu barra minn Malta biex ikollna dik l-esperjenza. Ħessilna hekk kważi 9 xhur, qed noqogħdu dejn boss, ħanikteb l-isem x'imkien fuq il-screen għax kulħadd fejn toqgħod u jiena tipo mhux Amsterdam, ma żgur ma qatt ma smajt bih. Ara mbagħad ikolli ngħid x'imkien fejn Eindhoven, jekk kun jafu fejn l-airport forsi jifhmunina. Imma huwa province Nord Brabant, hija tisu sija l-bot minn Amsterdam. Qed noqogħdu hawnhekk għax jiena sibt xogħol hawnhekk, huwa da hybrid, so bil-forsi irid imur 3 darbiet fl-office u darbtejn id-dar. Illum work from home day, hence why I'm doing this. U I should hurry up għax 28 urit nibda xogħol. Apart minn hekk life is good. Kifet vera kuntenta f'ħajti bħalissa. I mean, ovvijament dejjem kien hemm perjodi ħżiena ta' don't get me wrong, anke fil-bidu li ġejna u hekk ma kienx faċli, like ġejna u konna kuntenti.
għaddejna anka ġifieri fir-relazzjoni jien u Daniel issa ħanalqu 5 snin flimkien. U meta ġejnaw filli taf inti isek tiltaqgħu mainly fil-weekends u mbagħad bdejna ngħixu flimkien, so l-ewwel darba li qed ngħixu flimkien, ġifieri ir-relazzjoni kienet naqa' xejki fil-bidu, totally honest, imma issa ħafna ħjar drejna l-xulxin, kompromessi, kemm minnaħa tiegħi ġifieri. Kuntenta hekk, xogħol, kuntenta wkoll, għadhom kif jiġu l-ġenituri u uħti il-weekend li għadda, jekk tarawni Instagram rajtu d-dumps tiegħi, imma vera ħaġa li nimmissi ħafna being here hija l-familja u l-ħbieb ovvjament. Imma mbagħad qisni napprezza aktar il-ħin magħhom meta ninżel Malta, meta jiġu huma, ġifieri kienet tħobb ħaġa tobgħod oħra. U dal-weekend ukoll ġej waħd Daniel, li kien tista' wara ġejjin il-ġenituri ta' Daniel, ġifieri mbagħad isek you still have things to look forward to, avolja social life ovvjament naqset minn mindu movjajna hawnhekk għax il-ħbib tiegħi qegħdin kollha Malta. Għandi ftitaw qegħdin Amsterdam u niltaqa' magħhom. Imma it's still not the same bħalli kieku tarhom il-ħin kollu. Mela x'inhu l-pjan għal YouTube channel? Mainly just naħseb nixtieq nivlogja normali, day to day, ġifieri mhux qed ngħid li għandi xi ħajja vera interessanti. Infatti di kienet waħda mill-affarijiet li kienet issa tiżżommni milli nibda għax bdejt ngħid min irid jarani, min daqshekk importanti ħajti biex daqshekk wow. Imma naħseb li tajjeb ukoll li just niddokumenta day to day, ħajja normali u mhux just il-highlights biss. Kif qed illum xogħol, so parti mill-ġurnata ħad tkun jien mad-desk. Nifilmja forsi iktar momenti speċjali inna fejn noħorġu morru x'imkien ġdid fil-weekend, jew noħorġu fil-għaxija, nurikom dejjem boss issa wkoll nista' nagħmel video nurina aktar is-city għax laħat ma sema bija. Jiena personalment ġobni għax jiena jdejaq nil-ġen. So hekk vera kwiet imma xorta lively. So se nifilmja hekk. Llum il-pjanu li issa mmur lura d-dar. Nibda naħdem, nieħu breakfast, rid ma ħaġ breakfast, irtu mor niġri u l-ġim. Jaf naqbiża l-ġirja llum is-sanana għax ma nafx kemm għandi ħin għax peress lejla ġej waħden jien irridu nsajru, irridu natfu, irridu nisbarazzaw. Ma nafx jekk tridu taraw xi ħaġa minn għandi speċifika jew jien naħodkom xi mistoqsijiet li nista' nsaqsi in the future. Ideas are welcome. Naħseb ħatkun xokk kbira għal sħabi u familti meta nibgħatilhom dal-video ngħidilhom hello għamilt YouTube. Ħadd ma jaf. Ma' aħti u ma' familti nqgħod niċċajta ħafna li I should have been born a vlogger u ħafna hekk. Imma ħadd ma jaf li hekk xillum bdejt qasden jien infatti issa jafqam bħalissa x'enu 8:09 jafqam. Ħammur u ħanara r-reazzjoni tiegħu meta ngħidlu li actually poġġejt u bdejt nieħu video għax ilu jgħidli żmien. Nispera li you enjoy this u ma reddinx ħafna naħseb dom tirreddenna għamma xilni li bdejt nifilmja minn xi 8 u volja bdejt nieqaf. Anyways, I'll speak to you matul il-ġurnata. Dan. Guess what I did? X'għamilt? Ejja, guess. X'qed tagħmel? Aqtejja. Naf, mort imxi l-park. Bdejt nivlogja. Vera. Vera. Fejn ħed titfog? Għamil tfog fuq YouTube. Madonna din Marra, sa qed iċċempel in-nar. Daniel qal li biex ma ħossniex awkward. Biex ma ħossniex awkward nivlogja qudiemu. Noqgħod nimmaġinani jisni qed inċempel in-nanna. Lestejna xogħol, naqa' tard, is-sitta bħalissa kważi. Ħammur gym, need to do a quick session, upper body llum. Il-ġirja spiċċajt bistax mhux ħajkolli ċans, spiċċajt nomt naqa' xogħol. U għajt. Mbagħad irridu mmorru nixtru malajr għax ħajspiċċana toilet paper u m'għandniex shower gel. U rridu niġu insajru, nsajjar jiena għax Daniel miskin kont xogħol u naddafu. Għax imbagħad
tiġi uħtu xi 8, so 2 hours to do all this, ma nafx kif ħanlaħqu. Imma we got this. Għamiltu xawer? Għamilt ix-xawer? Għamiltu xawer? Le, jekk ħarġu nasu issa sħaq. Sun is shining. Da, x'da l-irħas, l-iktar worth it. Dani riflessjoni, U xie, tista' żommu f'dejk, sa. Hello, so sarna aktar ħin. Qed insajjar, ħanurikom. ċoe, lest, pratikament. Kemm ħanħallihna oħra biex isir sew l-orzo u għax l-spinaċi kien frizzazzu biex jisħon. Meħe, basikament ġejja mill-ġim, ġejt insajjar, oħden jien naħseb waslu, għax nisal Daniela li jom, u naħseb ħanħalliha għallum il-vlog għax naħseb twil bizzejiet u kol xtaqtu iktar ikunu jisu introduction għal xħan għamil u għal-channel. Naqa cringe nejda, imma u hija. So, next videos, mux ħajkunu daqsek ċiċċetina bil-qeda, nparla u nredden ma naqafx, ħajkunu iktar nurikom city, namlu affarijiet outside l-appartament. Uħe, naħseb nibda forsi vlog għada jħor għax ħammurru sa' ċentru, ħanħorġu, u sandi ħammurru Amsterdam, so forsi nibda dak u narakom next video. Also, rajtna għal-videos li ġbidda l-ħodu mandu najt li xari kien daqseg gravi u frizi. I need to do something about it, basikament. Meħe, I'm going to leave it here. See you next time. Nispera ma konġ daqseg boring. Ma nafx meta nitfaw. So, I'll see you when I see you. Bye!